Il-Prim Ministru Joseph Muscat u dawk ta' madwaru f'Kastilja ħadu għatta bla ħabel kontra d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn li għal darb'oħra mar kontra l-politika ta' Kastilja u nhar it-tnejn li għadda laqgħat talba tal-Oppożizzjoni biex tkun diskussa l-mozzjoni dwar ir-riżenja tal-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff Keith Schembri. Il-Gazzetta l-Mument irrappurtat li t-tnejn li għaddaw fil-jiem ta' wara kien hemm battibekki kontinwi bejn Kastilja u dawk ta' Chris Fearn dwar id-deċiżjoni tad-Deputat Prim Ministru li jaċċetta li l-Parlament jiddiskuti kif fil-fatt tagħmel il-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni it-tnejn stess. Fil-waqt li ta' Kastilja qablu li l-Gvern inqabad fuq siq waħda dwar it-talba tal-Oppożizzjoni għal diskussjoni b'urġenza dwar din il-materja tant taħraq, huma qed isostnu li iżda min-naħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru suppost li jaf tajjeb li l-Gvern ma jilqax mill-ewwel it-talbiet li jsirulu mill-Oppożizzjoni għal diskussjoni b'mod immedjat dwar il-mozzjonijiet li jressaq. Huma qed isostnu li din ma kienx l-ewwel darba li d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn mara kollox kontra l-prassi li tuża Kastilja. Skont ta' Kastilja, dan intwera wkoll ftit tal-ġimgħat ilu meta Chris Fearn iddeċida li jippubblika l-inkjesta dwar l-inċident tal-pazjent Awċi li miet f'Għawdex għaliex ma kienx hemm is-servizz tal-helikopter disponibbli. Huma qed jgħidu li l-pubblikazzjoni ta' tal-inkjesta kien jistona sew in vista tal-fatt li s-soltu Kastilja żżomm kull inkjesta milli tkun ippubblikata u kemm il-darba jkun hemm xi rapport li toħorġu paġni nieqsa jew ċensurat. L-ar fost dawn, id-deċiżjoni ta' Kastilja biex sal-lum tibqa' ma tagħtix lil kap tal-Oppożizzjoni r-rapport sħiħ tal-inkjesta maġisterjali magħmula mill-Maġistrat Aron Buġejja dwar il-kumpanija sigrita eGrant u dan minkejja talbiet ripetuti tal-Oppożizzjoni biex il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni ikunu meqjusa fl-istess livell dwar l-informazzjoni disponibbli li toħroġ minn din l-inkjesta maġisterjali. Sorsi li tkellmu ma' il-Mument fissru li ta' Kastilja qed jitfgħu it-tort kollu fuq id-Deputat Prim Ministru Fearn għal fatt li mbagħad fid-diskussjoni li saret fil-Parlament nhar it-tnejn li għadda dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni żviluppat biex ħadd mill-kelliema tal-Gvern ma der lest li joħroġ u jiddefendi kemm lil Konrad Mizzi u anke lil Keith Schembri li min-naħa tagħhom ukoll kienu urtati għal dan ix-xenarju.